Il-Parlament issa huwa komplut għal daqstant nhar is-Sibt fil-ftuħ tiegħu se jkun qed jara 6 nisa addizzjonali eletti għal Partit Nazzjonalista permezz tal-mekkaniżmu korrettiv tal-ġeneru. Fil-fatt, wara li fl-elezzjonijiet każwali fihom ġew eletti numru ta' nisa fil-Parlament fuq iż-żewġ naħat tal-Kamra, issa żdiedu 6 nisa oħra fuq in-naħa tal-Partit Nazzjonalista u 6 oħra fuq il-Partit Laburista. Min-naħa tal-Partit Nazzjonalista ġew eletti Bernice Bonello, Mirjana Kalleja Testaferrata Denoto, Norma Camilleri, Anabel Cilja, Marilena Gawci u Giuli Zara. Fisem il-Partit Laburista telgħu Jana Borg de Bono Grek, Romilda Zarb u Francesca Zarb, Cressida Gallia, Deborah Xkembri u Flera Bela. Dan ifisser illi mal-Partit Nazzjonalista se jiżdiedu 4 uċuħ ġodda b'dan il-mekkaniżmu. Il-mekkaniżmu tal-ġeneru ġie implementat lura fl-2021 ħalli jindirizza n-nuqqas ta' nisa fil-Parlament sabiex bekk il-Parlament ikollu 40% tar-rappreżentanti nisa.